Fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat, l-Ena Malta inawgurat proġett ta' 90 miljun euro li jinkludi 23 turbina tar-riħ mifruxa fuq medda ta' 13 km ta' art fil-Montenegro. Dan il-proġett li sar permezz ta' kollaborazzjoni li l-Ena Malta għandha ma' Shanghai Electric Power huwa l-ewwel investiment Malti fl-enerġija barra minn xtutna. Il-Gvern saħaq li minn korporazzjoni falluta deskritta bħala mażramawn l-ekonomija Maltija, issa l-Ena Malta mhux biss raħset il-kontijiet tad-dawl iżda anke qed tifrex l-operat tagħha. Dan il-proġett ta' 46 megawatt tlesta fi 3 snin u se jkun jista' jiġġenera 112 gigawatt fis-sija ta' elettriku. Din l-enerġija se tkun qed tikkontribwixxi għall-iżvilupp tas-settur tal-enerġija fil-vant tal-Ewropa. L-Ena Malta, u allura il-maġġoranza tal-isma tal-Ena Malta huma tal-Gvern Malti u għalhekk tal-poplu Malti u Awċi, għandha sors ieħor ta' dħul għal matul iż-żmien li tkompli tagħmel din il-kumpanija sostenibbli. F'diskors li għamel il-Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi, sostna li dan il-Gvern poġġa s-settur tal-enerġija bħala pilastru ewlieni tal-ekonomija Maltija. Dan il-proġett mhux biss seħħal effett f'Montenegro bit-tnaqqis fl-emissjonijiet, iżda wkoll sejn biex l-Ena Malta tkompli tep il-qagħda finanzjarja tagħha. Waqt l-inaugurazzjoni tal-proġett f'Mosura kien hemm ukoll il-Prim Ministru tal-Montenegro Duško Marković. Aktar qabel fl-laqgħat bilaterali bejn il-Prim Ministru Malti u dak tal-Montenegro intqal li l-ewwel investiment tal-Ena Malta barra l-pajjiż huwa vot b'saħħtu ta' fiduċja fil-Montenegro. Dr. Muscat qal li l-kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi m'għandix tieqaf fuq il-proġett tat-turbini tar-riħ iżda tista' tikber u tissaħħaħ foqsma kruċjali permezz ta' ideat innovattivi. Il-Prim Ministru tal-Montenegro irringrazzja lil Malta li qed tappoġġja l-aspirazzjonijiet tal-Montenegro